Tul dawn l-aħħar sentejn il-Pitkalija ftaqali rat investiment qawwi mill-Gvern, investiment li sar għal benefiċċju tal-bdiewa kollha. Fost l-investiment li sar ġinstallat makkinarju ġdid, sar titjib fil-faċilitajiet u fl-infrastruttura kif ukoll fit-teknoloġija fost tamir ieħor. Ma' News il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Maltija għall-Ikel Brian Vella tkellem dwar l-investiment li sar u sostna li dan se jkompli s-sena d-dieħla. Bdejna bis-soqfa kollha inbidlu biex ma jidħolx ilma minnhom. Tinsiex hawnhekk huwa post li kellu ċertu ammont ta' żmien. Allura sar dak l-investiment fis-soqfa, sar investiment fis-sistema teknoloġika. Is-sistema teknoloġika hija l-bażi, hija l-qalb biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu r-riforma meħtieġa biex indaħlu iktar governanza tajba, trasparenza, ovvjament il-bidwi fiċ-ċentru. Vella spjega li dan l-investiment kien ikopri wkoll investiment kbir fil-magna tal-ħasil tal-kaxxi, bidla li kienet waħda mistennija għal xi żmien. Sar ukoll investiment kbir fil-magna tal-ħasil tal-kaxxi fejn kellna sitwazzjoni fejn il-kaxxi kienu qegħdin joħorġu maħmuġin u llum għandek il-kaxxi li joħorġu notfa kif għandu jkun wara kollox għall-konsumatur. U fuq kollox saret ukoll bidla ġenerali anka fil-perċezzjoni anka tal-bidwi li bil-mod il-mod qed indaħlu iktar il-fiduċja tal-bidwi biex il-bidwi jafdana iżjed u llum il-bidwi jaf li aħna qegħdin naħdmu fuq in-naħa tiegħu. Il-Ministru għall-Agrikoltura s-sajt li kellu drittijiet tal-annimali Anton Refalo qal li għas-sena d-dieħla se jkun qed jitkompla l-investiment li se jibni fuq dak li sar tul dawn l-aħħar sentejn. Sena d-dieħla għandna diversi pjani u investimenti qawwija. L-ewwel nett irid ngħid illi qegħdin nippjanaw illi ninvestu mhux inqas minn 400,000 euro sabiex nagħmlu pass ta' kwalità. U spjega li għas-sena d-dieħla se jsir aktar investiment f'makkinarju għall-ippakjar tal-basal u l-patata, fi provvista ġdida ta' netwerk għad-distribuzzjoni fl-istols tal-Pitkalija, f'impjant tal-boiler u fil-binja tal-ħasil tal-kannestri biex jitnaqqas il-konsum tal-elettriku fost xogħol ieħor.